Inġbarna hawnhekk għal din iċ-ċelebrazzjoni flimkien tħallna fis-solennità tan-nawfraġġju ta' San Pawl. Prosit. Iċ-ċelebrant tal-quddiesa tal-lejla huwa l-Isqof ta' Għawdex Monsinjur Anton Tewma. Attenti fil-Knisja sewwa għax hawn ħafna ġawar imxerdin mal-Knisja. Tafu għax qed ngħidux. Għat-tfal tagħkom li ġibtu magħkom. Kemm hu sabiħ nirringrazzjaw lill-Alla tagħhom u tagħkom il għaliex it-trasmissjoni tal-fidi intom tgħixuha mat-tfal, il-katekisti, is-saċerdoti, aħna li nipprogrammaw għaddejjin għajnuna għalikom. U allura hekk llum nieħu pjaċir u nirringrazzja l-Alla għalikom ta' din il-missjoni li fdalkom u li għax qegħdin hawn turu illi hija ħafna għal qalbkom. Inqumu bil-wieqfa ħalli flimkien mal-kor nistgħu nieħdu sem fil-kant tal-bidu, nistgħu issegwu l-kant minn fuq l-iskriz, imbagħad nkunu għaddejjin biċ-ċelebrazzjoni għandna parti fejn se titolbu intom tistgħu issegwu wkoll minn fuq il-karti li għandkom fil-bankijiet. Dak nigwidakom iktar il-qoddim. Inkantaw ma' kull imkien. F'isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. L-ewwel nett nixtieq ngħidilkom grazzi ħafna li wara ġurnata xogħol oġobkom tilqgħu l-istedina li għamlulkom il-katekisti u l-kappillani niġu għaw fl-imkien biex il-ġenituri, b'mod speċjali il-ġenituri, intom il-ġenituri tgħidu iva nemmen, iva rrid inġeddet il-fidi tiegħi. B'mod speċjali illum lejlet il-festa s-solennità ta' San Pawl propju meta aħna irċevejna bħala poplu Malti Wawċi il-mamudija l-fidi. U biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq
dan ir-rigal, dan id-don li kultant laqas nindunaw li hu rigal, anzi kultant inħossuh bħala pejs, bħala toqol. Imma rigal u rigal kbir, jalla narfu kemm hu rigal kbir. Ew nitolbu maħfra lill-Alla tan-nuqqasijiet tagħna b'mod speċjali ta' meta ma narfux biżejjed dan ir-rigal li tagħna, ir-rigal tal-fidi. Nitolbu maħfra fis-skiet. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Ejjew nfaħru lil Alla flimkien billi ngħidu glorja lil Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier, int li tneħħidnu bit tad-dinja ħenna lina, int li tneħħidnu bit tad-dinja il-qatt talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina, għaliex int waħdek għaddejs, int waħdek mulej, int waħdek lori Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla, amen. Nitolbu. O Alla, fil-providenza tiegħek tal-aġeb, int toġbok li l-Apostlu missierna San Pawl jara l-arqa biex jiġi fostna u jxandrilna l-fidi. Bil-ħrara kollha nitolbuk, għamel li nibqgħu dejjem inroddu ħajr għad ħabbrik u l-imħabba illi hu wera magħna u li nżommu sħiħu bla mittiefes it-tagħlim li hu tagħna bil-kelma u bl-eżempji tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Erf. Missier, il-providenza tiegħek tmexxih għax inti ftaħt triq fil-baħar ukoll u mogħdija bla periklu qalb l-imwieġ. Hekk turi li int tista' teħles minn kull tiġrif biex ukoll min ma jifhimx jista' jbaħħar. Int ma tridx li jemil l-erf tiegħek ikun għal xejn. Għalhekk il-bnedmin jafdaw ħajjithom fuq għowda dgħajfa u jaqsmu qawwijin u sħaħ imwieġ kbar fuq ċatra. Hekk ukoll meta kienu qegħdin jinqerdu l-ġganti l-kbar fuq dgħajsa skansat it-tama tad-dinja u mmexxija minn idek ħallit lid-dinja żerrija ta' nisel ġdid. Imbierka l-għowda li bija jsir il-ġid. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali jinwieġbu, ħajroddu ħajr lil-mulej għal tjubitu. Ħajroddu ħajr lil-mulej għal tjubitu, għall-leġubijiet tiegħu mal-bnedmin u joffrulu sagrifiċċji ta' rat il-ħajr u jxandru l-emejjel tiegħu bana ferrieħi flimkien. Dawk li baħru fuq l-iċfna li jinnegozjaw fuq l-ibħra bla tarf raw l-opri tal-mulej u l-leġubijiet tiegħu f'qiegħ il-baħar flimkien. U ordna u qajjem riefnu li anqa l-imwieġ il-baħar olew sa smewwiet u niżlu sa qiegħ il-baħar qalbhom bdiet tferfer bil-biża' flimkien. Bdew jitbandlu u jixxenglu bħan-nies fis-sakra u s-sena tagħhom xejn ma switilhom. Għajtu lil-mulej flem tagħhom u midwejjaq tagħhom ħelishom u biddel ir-riefnu f'żiffa u sikket mewġ il-baħar flimkien. Huma ferħu għax ibnazza u hu wassalhom sal-port li xtaqu. Ħajroddu ħajr lil-mulej għal tjubitu għall-leġubijiet tiegħu mal-bnedmin flimkien.
Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Bġirja waħda għaddejna taħt ir-riħ ta' daqsxejn ta' gżira jisimha Kawda. Bil-kemm stajna nżommu d-dajsa warajna u għalhekk telewha mill-baħar. Imbagħad qabdu l-armar u rabtu l-ġifen dawra mejt biċ-ċimi. Niżlu l-luħ għax beżgħu li ninkaljaw fuq is-sirti u hekk ħallejna l-mewġ ġorna miegħu. L-għada it-tempesta ħabtitna ħafna. Bdew iwadbu it-tabija l-baħar u fit-tielet jum irmew it-tamir tal-ġifen bidejhom stess. Għal ħafna jiem la deret xemx u lanqas kwiekeb, it-tempesta li qabditna ma kienitx ħafifa, hekk li fl-aħħar tlifna kull tama li nsalvaw. In-nies kienu ilhom ħafna ma jieħdu xi ħaġa biex jitrejqu. Pawlu waqaf nofshom u qalilhom: ħbieb, kien imiskom smajtu minni u ma tlaqtux minn Kreta. Kontu teħilsu minn din il-ħsara u dan it-telf, imma issa inwissikom biex tagħmlu l-qalb għax ħadd minnkom mhu se jitlef ħajtu, il-ġifen biss jintilef, għax dal-lejl derli anġlu ta' dak Alla li tiegħu jien u lilu nqim u qalli: tibżax Pawlu, jeħtieġ li inti tidher quddiem Ċesari. Ara, Alla tak il-grazzja li dawk kollha li qegħdin jivvjaġġaw miegħek isalvaw. Mela qawwu qalbkom ħbieb, jien nemmen falla li jekk isir sewa sew kif ħabbarli. Jien jeħtieġ iżda li naħbtu ma' gżira. Meta wassal l-14 il-lejl, konna ninsabu mitfuwin lawnu lem fil-baħar ta' Adria. Għal-ħabta ta' nofs il-lejl, il-baħrin ħassew li konna resqin qrib xi art. Skandaljaw il-fond tal-baħar u sabu 20 qama. Imxejna ftit ieħor il-qudiem, reġgħu skandaljaw u sabu 15. Huma beżgħu li x'imkien konna se naħbtu ma' xi skoll u għalhekk niżlu 4 ankri mill-poppa. Ix-xewqa tagħhom kienet li ma jdumx ma jisbaħ. Il-baħrin bdew ifittxu li jaħarbu mill-ġifen u niżlu dajsa il-baħar bħali kieku biex idendlu xi ankra mill-pruwa. Iżda Pawlu qal iċ-ċenturjun lis-soldati: jekk dawn ma jibqgħux fuq il-ġifen, intom ma tistgħux issalvaw. Imbagħad is-soldati għaxtu l-ħbura tad-dajsa u ħallewha tmur għar-riħa. Meta sar il-ħin biex jisbaħ, Pawlu qabad jagħmel il-qalb lil kulħadd biex jitrejqu b'xi ħaġa u qalilhom: issa ġa ilkom 14 il-ġurnata tistennew sajmin u ma dduqu xejn. Għalhekk għamlu l-qalb u trejqu b'xi ħaġa tal-ikel. Dan jiswilkom għal saħħitkom għax ħadd minnkom mhu se jitlef xara waħda minn rasu. Kif qal dan qabad il-ħobs, rat il-ħajl l-Alla quddiem kulħadd, qasam u beda jiekol. Imbagħad kulħadd għamel il-qalb u ħadu xi ħaġa tal-ikel huma wkoll. Konna b'kollox 276 ruħ fuq il-ġifen. Wara li xebgħu bdew iħeffu il-ġifen u jwadbu il-qamħ il-baħar. X'ħin imbagħad sebaħ l-art ma għarfuwiex, lemħu biss bajja biex tajta fija u qatawha li jekk jistgħu jitfgħu il-ġifen fuqha. Irħew l-ankri u telquhom il-baħar u ħallew ukoll l-irbit ta' tmun. Imbagħad tellgħu il-qala iż-żejr ta' quddiem għar-riħ u rħewla lejn ix-xtajta. Iżda ħabatna mas-sikka bejn żewġ kurrenti u l-baħrin waħlu l-ġifen fuqha. Il-pruwa baqgħet imwaħħla sewwa fil-post u ma tħarkitx iżjed, imma l-poppa bdiet titfarrak bil-qilla tal-mewġ. Is-soldati rridu kieku joqtlu l-priġunieri li ma jmurx jaħrab xi ħadd minnhom bil-hom. Iżda ċ-ċenturjun li rrid isalva l-Pawlu ma ħallix il-ħsieb tagħhom isseħħ. Lil dawk li kienu jafu jowmu ordnalhom jintefgħu huma l-ewwel il-baħar u jmorru l-art.
li l-oħrajn ordnalhom jilħqu l-art ix-xatt minn fuq it-twavel u minn fuq bċejjeċ imkisra tal-ġifen u hekk kulħadd qabart l-art qawwi sħiħ. Meta ħlisna mill-arqa sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġibu ruħhom magħna biħlewa li ma bħala. Laqgħuna tajjeb lilna l-koll u qabdulna ħuġġiġa għax kienet bdiet nieżla x-xita u kien il-bart. Meta Pawlu qabda skuk nixfa u tefaħħom fin-nar, f'mit-skuk kien hemm lifa li Malja ħasset isħana ħarġet u qabdet ma' id Pawlu. In-nies tal-gżira kif raw il-lifa imdendla ma' idu bdew jgħidu wieħed lil ieħor dan ir-raġel żgur xi qattil għax għad li ħelisa mill-baħar il-ġustizzja ma ħallitux jgħix. Imma hu farfar il-lifa ġon-nar u ma ġralu xejn. Huma stennew li se jarah jintefaħ jew jaqgħu jmut f'daqqa. Wara li damu jistennew ħafna u raw li ma ġralu ebda deni, bidlu l-ħsieb u bdew jgħidu li kien xi Alla. F'dawk l-inħawi kien hemm loqsma tal-prinċep tal-gżira li kien jismu Publiju. Dan laqana u bil-qalb kollha żammna għandu 3 ijiem. Missier Publiju inserta mixħut marid bid-deni u disenterija. Pawlu daħal ħdeħ, għamel talba qiegħed ideħħ u fejqu. Wara dan imbagħad bdew ukoll jersqu għandu l-morda l-oħra tal-gżira u fejjaqhom. U rewna ġieħ kbir u meta ġejna biex nitilqu qabbew fuq il-ġifen kull ma kollna neħtieġu. Il-kelma tal-mulej. Faħru lil-mulej ġinus kollha, sebħu popli kollha għaliex qawwija hi l-grazza tiegħu għalina, il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-11: Morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitammet isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemmnu. Fismi ikeċċu xjatem, jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu s-srieb bidejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara. Iqegħdu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qagħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. Huma imbagħad marru jipritkaw kullimkien u l-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. It-tfal li se jagħmlu l-ewwel tqarbina, kjoġobkom, qumu ftit bil-wieqfa. It-tfal biss, il-ġenituri jibqgħu bil-qiegħda.
ħanamlu xi ħaġa kollha ma' xulxejn. Ħanajtu waħda kbira kollha flimkien. Thank you. Tafu għalfejn se ngħidu thank you u lil min se ngħidu thank you. Se ngħidu thank you u se ngħidu thank you lill parents tagħna. Għax dawn oġobhom jaddulna mhux biss il-ħajja, tawkom mhux biss il-ħajja, imma llejla qegħdin hawn. Għax iridu jgħidulkom li flimkien mal-ħajja jixtiequ jagħtukom il-fidi. Issa din il-fidi ma tafux x'inhi intom għadkom, ma tafux x'inhi. Allura ħanejdulhom thank you kbira ta' dan ir-rigal li l-parents tagħkom għaddewlkom. Issa, 1, 2, 3. Veru l-seba ta' filgħaxija u forsi uħud minnkom diġà qegħdin jaħsbu biex jorqdu dal-ħin, imma m'għedniex sew ta' issa 1, 2, 3. Bravi, bravi, bravi. Eżis ġenituri, kelma żgħira mhux sendu. Din il-fidi, x'iżżejt ma' dak li diġà għandna, x'iżżejt mad-dar sabiħa li għandek, x'iżżejt max-xogħol, mal-flus li għandek, x'iżżejt mal-familja li għandek, x'iżżejt il-fidi. Iżżejt xi ħaġa jew le. Hekk nixtieq imma fil-qosor ħafna ngħidilkom xi effetti sbieħ, xi konsegwenzi sbieħ illi aħna nistgħu nġarbu, nistgħu nesperjenzjaw jekk ikollna l-fidi. L-istorja tal-miġġija ta' San Pawl f'Malta għadna kif smajnija. U l-maltemp ta' dawn il-ġranet flimkien mal-maltemp ta' xi ġranet ilu jagħtina idea minn xiex kellu jgħaddi Pawlu u l-276 ruħ li kien hemm fuq il-ġifen. Anki l-maltemp tal-lejla u nixtieq nirringrazzjakom li ġejtu minkejja dan it-temp ikraħ. Immaġinaw dan ir-raġel Pawlu li kien priġunier. Ara taħsbu li Pawlu kien xi kmandant ta' xi ġifen? Ara taħsbu li Pawlu kien xi wieħed minn dawk responsabbli ta' fejn għandhom imorru jew lejn fejn għandhom jimxew? Pawlu kien priġunier, l-aħħar wieħed minn dawk il-276 ruħ. Imma fil-maltemp, u dan hu l-messaġġ li nixtieq nwassilkom, fil-maltemp Pawlu li kellu lil Alla ħareġ bħala dak illi kieku ma kienx il-ġifen għalkemm tfarrak in-nies ma kienux isalvaw. Ħadd ma kien isalva li kieku ma kienx jew. U għandna diversi interventi ta' Pawlu illi jgħidlu lill-kaptan u li jgħidlu liċ-ċenturjon x'għandu jagħmel. Issa tgħiduli ma kien bniedem intelligenti, veru. Pawlu kien bniedem intelligenti. Imma mhux biss Pawlu kien bniedem ispirat. Pawlu kien kull darba li jitkellem u għal kull ħaġa li jgħid jistaqsi. Imma Alla xirejt fis-sitwazzjoni, imma Alla xirit minni bħalissa f'dan il-maltemp ħanerqu kollha kemm aħna. U jiena nemmen li l-maltemp tal-istorja li għadna kif smajna jista' jkun il-maltemp tiegħi, jista' jkun il-maltemp tiegħek ta' kull wieħed u kull waħda minna. U kull wieħed u kull waħda minna għandu l-kumbattimenti tiegħu. U għandna bżonnu lill-Alla biex kif dawwal lil Pawlu f'dak il-maltemp, idawwal lili u lilkom fil-maltemp tagħna. Tant Pawlu kien imdawwal minn Alla illi mhux
mhux biss kien jagħti suġġerimenti tajbejn lill-uffiċjal, lill-ċenturjon u lill-kaptan, mhux biss, imma meta waslu propju fil-qiegħ, meta kif jgħidilna hu stess ma kienx hemm l-ebda tama oħra, dan Pawlu x'jagħmel. Interessanti għax insibuh 4 darbiet fl-istorja jagħmlilhom il-qalb 4 darbiet. Naħseb l-iktar verb irrepetut f'din l-istorja kollha kemm hi. 4 darbiet lil dawk li kienu qegħdin jerqu miegħu jagħmlilhom il-qalb. Il-bniedem li għandu lill-Alla, il-bniedem li jittama falla. U dejn nixtieq ngħaddilkom, dejn nixtieq ngħidilkom, il-fidi tagħna żejt u żejt ħafna mal-flows li għandna, max-xogħol li għandna, mal-familja li għandna, mal-professjoni li għandna, mal-ġejt li għandna. U Alla jberikna bil-ġejt, għaliex le. Imma l-fidi tagħna żejt ħafna madankollu. Għax jista' jkun, jista' jiġrilna li jkollna ħafna u ma nkunux kapaċi neħendiljaw, niddiljaw ma' sitwazzjonijiet li jiġrulna fil-ħajja jekk mhux bil-moħħ tagħna, bil-mentalità tagħna, bl-idejat tagħna u ħafna drabi x'jiġrilna flok li nirranġaw is-sitwazzjoni inkisruha. Jekk jien sitwazzjoni ta' konflitt tajjeb nipprova nsolvija bil-pika jew bir-rabja, jien mhux se nsolvi xejn aktar ħan ikkomplika l-affarijiet. Jekk jien problema ta' saħħa se nipprova nsolvija bir-ribellioni u se nipprova b'xi mod nittekilja billi neħodha kontra d-dinja kollha, jiena mhux se nsolvi xejn, anzi nikkomplika l-affarijiet. Jekk jien diffikultà ma' tfal jew diffikultà fil-familja, nipprova neħendilja billi naħrab mhux biss billi nitlaq, imma hemm elf mod kif naħrab. Nista' naħrab fix-xorb, nista' naħrab fis-sustanzi, nista' naħrab fil-pornografija, b'elf mod nista' naħrab. Jien se nikkomplika l-istorja, se nikkomplika l-affarijiet mhux insolvihom. Allura l-fidi illi llum sejrin iġġeddu u li intom qed tgħaddu lil uriedkom tagħmel ħafna sens f'ħajjitna. Tista' tagħtina dak l-extra gear illi għandna bżonn b'mod speċjali fis-sitwazzjonijiet ta' stress u ta' diffikultà. U l-kol kemm aħna ngħaddu minnhom dawn. Ħadd mhu eżenti, ħadd mhu imjun li ma jkollux diffikultajiet. Għalhekk nixtieq illejla nitlob lill-Alla bl-interċessjoni ta' San Pawl għalikom kollha kemm intom, għalikom parents u għal uliedkom, l-iktar għalikom il-parents, l-iktar għalikom. Għandkom responsabilità, għandkom missjoni. Jiena naf li mhux faċli. Anki jekk dal-ġranet qalu li jiena niġġudika l-parents ma jimpurtax. Naf li mhux faċli u min jafni jaf kemm inħobb il-familja, jaf kemm inħobb ir-realtà bid-diffikultajiet kollha tagħha ma jimpurtax. Naf li mhux faċli, naf li għandkom biċċa xogħol jibsa u jibsa ħafna, mod speċjali fi żminijietna. U minħabba fekk iktar u iktar għandna bżonnu lill-Alla. Minħabba fekk iktar u iktar intom l-ewwel qabel kollox għandkom bżonn timxu l-mixja tal-fidi. Jien inħobb ngħidilkom mhux twasslu tfal il-Knisja, mhux tibagħtu tfal il-Knisja, tibagħtuhomx il-Knisja, imma akkumpanjawhom il-Knisja, morru magħhom il-Knisja, mhux tibagħtuhom. U dan mhux biex ma nagħmlux dnub, mhux hekk. Imma għax hemm xi ħaġa sabiħa li tista' tgħinna naffrontaw il-ħajja bid-diffikultajiet kollha tagħha u aħna ma nistgħux naffordjaw li dejn nevitawha li din narmuha. Għandna bżonnu lill-Alla fil-ħajja tagħna. Issa nqu bil-wieqfa ħalli
namlu t-tiġdid tal-wedid tal-Magħmudija, sibu l-karti l-bojot li għandkom fil-bankijiet, se nsegwu minn fuqhom, ħalli jimbat wara li nkunu lesti minnhom, nħalluhom ukoll fil-bankijiet, għal min ser ikunu wkoll għaddejjin fuq l-screens, imma l-faċilità ħajkolkom fidejkom, ħalli l-isqof jagħmel il-mistoqsija intom twieġbu, imbagħad wara jkollna wkoll it-talb il-ġenituri u imbagħad it-tfal. Ħuti eżies, bil-misteru tal-għid aħna ntfinna ma' Kristu fil-Magħmudija biex miegħu ngħixu ħajja ġdida. Ejjew illum flimkien inġeddu l-wedjiet tal-Magħmudija tagħna li bihom darba l-koll ċħadna lix-xitan u l-ħażen kollu li ġej minnu u tajna kelma sħiħa lill-Alla li b'fiduċja sħiħa ninaqdu miegħu fil-Knisja imqazza Kattolika. Għalhekk tiġħdu l-dnub biex tgħixu fil-ħelsien ta' wlied Alla. Iva niċħad. Tiġħdu lix-xitan li jqanqal u jħajjar għad-dnub. Iva niċħad. Temnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Iva nemmen. Temnu f'Ġesu Kristu, ibnu l-waħdini u sidna, li twilet minn Marija Verġni bata u miet u difnuh għam minn bejn l-imwiet u qiegħed fil-lemin tal-missier. Iva nemmen. Temnu fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisejn, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma mill-imwiet, ħajja ta' dejjem. Nemmen. Eżies, din hi l-fidi tagħna, din hi l-fidi tal-Knisja li aħna niftaħru li nistqarru f'Ġesu Kristu Sidna. Amen. L-isqof issa jinżel fostna biex irox l-ilma tal-Magħmudija fuqna l-koll, aħna namlu s-sinjal tas-salib u nbaxxu rasna. Flimkien. Inkomplu nsegwu minn fuq il-karti. L-ilma li tfajna mhux għax m'hawnx ilma, mhux għax m'għamlet xita ta' biex tagħmel ix-xita u ġew, imma biex niftakru fl-ilma li għammidna, fl-ilma li għamilna nsara. Eżis ġenituri, f'jum il-Magħmudija ta' wliedkom intom stqarrejtu li tafu sewwa dmir li għandkom, jiġifieri li trabbu lil wliedkom fil-fidi mqazza biex iħarsu l-kmandamenti tal-Alla u jħobbu lil mulej u l-proxmu tagħhom kif għallimna Kristu. Dan għaliex m'hemm ħadd aħjar minnkom
li jista' jgħaddi l-fidi lill-uliedkom. U meta intom tgħaddu l-fidi tagħkom lill-uliedkom, huma ftit jindunaw kemm huma mberkejn u maħbubin minn Alla u kemm ħajjithom taf tkun ta' barka għalihom stess, għalikom u għal kull min jiltaqa' magħhom. Għalhekk waqt li wliedkom qed jitħejjew fil-parroċċi tagħkom sabiex jirċievu s-sagrament tal-Ewkaristija, issa ser nistedinkom biex flimkien magħhom idduru lejn Alla u titolbuh ikompli jkunu l-għajnuna tagħkom. Sal-ġenituri jgħidu flimkien, Missier Addis, ringrazzjawk tal-li għażiltna sabiex inkunu il-ġenituri ta' dawn uliedna. Il-ferħ li jgħixna meta twildu qed nerġgħu inħossuh illum għax bis-sagrament li se jirċievu int kompli turihom kemm tħobbhom. It-tfal flimkien issa missierna li inti fis-smawiet, grazzi tal-ħajja li tajtna permezz tal-ġenituri tagħna. Għamel li huma jkomplu jgħinuna nafdaw fik. Ġenituri, missier li tista' kollox, aħna nafu kemm uliedna jiddependu minna. Għatina l-għajnuna biex niprovdu lilhom dak kollu li għandhom bżonn, imlina bl-imħabba u bil-paċenzja magħhom biex bi kliemna u emilna ngħinuhom jikbru fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba. Ħanisma'kom tfal iżjed isa, missierna li inti fis-smawiet, grazzi tal-li tħobbna. Għamel li fil-familja tagħna inkomplu nitalmu ngħixu bl-imħabba u bil-maħfra. Ġenituri, missier tas-sema, int qatt ma tħallina waħedna fil-ġrajiet kollha ta' ħajjitna. Iġbidna lejk fil-qrar, iġborna l-Ewkaristija ta' kull nar ta' ħadd. Iftħilna qalbna u moħħna għat-tagħlim tal-kelma tiegħek u għatina l-umiltà li jinfittxuk fit-talb ħalli ma nimxux għal rasna imma nħalluk tigwidana bl-ispirtu tal-erf qaddejs tiegħek. It-tfal flimkien isa missierna li inti fis-smawiet, grazzi tal-li tmexxina u tgħallimna. Għamel li l-familja kollha tagħna tgawdi mill-grazzja tas-sagramenti tiegħek. Mulej Alla li tista' kollox, minnek ġejja kull xewqa tajba. Ilqat talbiet ta' dawn il-ġenituri u dawn l-uliet. Int li bdejt fihom din l-opra tajba bid-don tal-Ispirtu Santu wassala għat-tmiem. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Issa nistieden lilkom il-koll ġenituri biex terġgħu tagħmlu dak li kontu għamiltu meta ammittu l-tfal. Kemm il-missier u kemm l-om, jekk huma preżenti tnejn, għamlu sinjal tas-salib fuq il-moħħ tat-tifel jew tat-tifla tagħkom. Kull wieħed u kull waħda minnkom. Tistgħu tagħmlu issa. Issa flimkien mas-sinjal tas-salib għatuhom ukoll tan-nieqa u bewsa lit-tfal tagħkom. U kulħadd ħaqqu ċabċiba kbira, isa nċabċu ċabċiba kbira lil kulħadd. Araw xi mħabba qawwija. Ħuti miġburin għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-wasla tal-fidi ejjew nresqu quddiem il-mulej it-talbiet tagħna. Għall-Knisja kollha u għall-Isqof tagħna Anton biex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu il-ferħ tal-Vanġelu jibqa' jitwassal bil-ħeġġa kollha u b'tant kuraġġ nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-missjonarji, is-saċerdoti, il-katekisti u dawk kollha li jaħdmu fit-tħabbir tal-Vanġelu biex il-mulej jagħtihom kuraġġ, paċenzja u mħabba kbira lejn dawk li huma msejħin jaqdu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-mexxejja tal-popli,
biex jaħdmu favur il-paċi, il-ġustizzja u r-rispett lejn id-dinjità ta' kull persuna. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. għal komunitajiet parrokjali tagħna biex fuq l-eżempju ta' San Pawl inkunu l-koll xieda ħajja tal-fidi tagħna għal dawn uliedna li qed jitħejjew għall-ewwel tqarbina. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. għal dawk li qed ifittxu it-tifsira tal-ħajja u l-verità biex jiltaqgħu ma' Kristu li jdawwal qalbhom u jmexxihom fit-triq it-tajba. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. għal morda, l-anzjani u dawk li għaddejjin minn momenti ta' prova biex iħossu l-preżenza ta' Alla u s-solidarjetà tagħna magħhom. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dawn it-talbiet li nresqulek b'qalb mimlija fiduċja. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Fil-waqt li nibqgħu bil-wieqfa sa xejn jitresqu l-offerti ħdejn l-artal, inkantaw flimkien mal-kor. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta li qed nagħmlulek brat ta' ħajr għal bosta u bosta ġejt li jintfawwart fuqna bil-miġja tal-Apostlu Missierna San Pawl f'din il-gżira u għamel li naqdu dejjem lil kobor tiegħek bil-qalb u b'kull ħajr bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejt għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Fil-providenza tiegħek tal-għaġeb intrid li l-Apostlu tiegħek Pawlu jeħles minn tempesta qalila u jasal fil-gżira tagħna għal ġittana żammejtu hawn 3 xhur u għoġbok li l-qagħda tiegħu fostna tissebbaħ bil-predikazzjoni u l-mirakli tiegħu. Għalhekk aħna nibqgħu dejjem niċċelebraw it-tifkira tiegħu bħala l-Apostlu li xandrilna l-fidi u l-Missier li nissilna fi Kristu. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-anġli b'qima kbira infaħruk u intennulek bla edha.
Għaddejs ta' sewient mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn rajħibati ħajl ħobs, rat il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostlu l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu fl-imkien kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna. Ngħidu ma' xulxejn, Missierna li inti fis-smewiet,
jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħatja lina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom islim tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Nejdu fl-imkien ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu Ġesu li jerfa fuq l-ħtija tagħna. Ħenjina aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Għal mument ta' tqarbin nistednukom tersqu lejn l-eqreb saċerdot li ħajkun hawn fil-Knisja. Ħajkun hawn 2 quddiem, 2 fuq in-naħa ta' kull artal u 2 fin-novi fuq kull naħa tal-Knisja.
Issa nqumu bil-wieqfa, nsibu dik is-santa li għandna fil-bankijiet, se ngħidu t-talba li hemm in-naħa ta' wara. Is-santa taħduha magħkom tifkira tal-lum. Il-karta l-oħra bit-talbiet tħalluhom fil-bankijiet jew fuq is-siġġijiet fil-Knisja biex jintużaw għada wkoll. Flimkien. F'dan iż-żmien li fih niċċelebraw il-ġrajja ta' meta San Pawl ġab il-fidi nisranija f'Malta, aħna il-ġenituri niftakru fil-weda li għamilna meta ressaqna lill-uliedna għal-mamudija. Aħna nafu li aħna l-aħjar ġenituri għal-uliedna lilna jafdaw u lejna jħarsu biex jitalmu minna. Aħna nafu li għandhom bżonn tal-kmandamenti biex jikbru fl-ordni u fil-ġmiel li jixtieq Alla l-missier. Nafu wkoll li meta jkunu ħbieb ma' Alla u mal-oħrajn huma jiskopru is-sens ta' ħajjithom. U għalhekk aħna dakinhar bi gratitudni stqarrejna li se nrabbuhom fil-fidi mqazza. U llum bl-għajnuna ta' Alla inġeddu dal-impenn u nfittxu li ngħixu il-ħajja tal-fidi mill-aħjar li nistgħu għal-ġid tagħhom u tal-familja tagħna. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, Inta kull sena tferraħna bit-tifkira tal-miġġja tal-Apostlu missierna San Pawl fostna. Għal-merti tiegħu għatina li bitqarbina mqazza li għamilna nibqgħu sħaħ fil-fidi illi uġabilna u nitqawwew biex namlu kull ma tajjeb bi Kristu Sidna. Nirringrazzja lill-Kummissjoni tal-Evanġelizzazzjoni tal-Katekisti li tieħu ħsieb torganizza dawn l-attivitajiet. Nirringrazzja s-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu, il-kor li akkompanjana, il-kappillani u s-saċerdoti li kienu ma' nimma fuq kollox. Ħalluni nirringrazzja ħafna lilkom. Grazzi mill-qalb li oġobkom tiġu għal din iċ-ċelebrazzjoni. Grazzi mill-qalb. Issa tafu li qegħdin numru kbir ħafna, għodu attenti intom u ħerġejn. Kemm jekk kull ksieħ u x-xita u kemm biex issuqgħu lura, għodu attenti biex kif toħorġu mill-parking. Biex kista jkun din iċ-ċelebrazzjoni tibqa' ċelebrazzjoni, ma jkunx hemm xi biċċankwit marbuta magħha. Il-mulej magħkom u miegħek ukoll iberikkom u jħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Namlu l-kant tal-aħħar fl-imkien qabel noħorġu. U qabel inkantaw ngħidu grazzi wkoll l-isqof ta' tant kura u ħeġġa li jagħmlilna.